intemmet fidrota wieħed wieħed il-logħba bejn Hibernians u Mosta. Wara 6 minuti frikik ta' Marko Saħanek għal Hibernians laqat il-mimduda u l-ballum spiċċa barra. Mal-kwar tal-logħob xut minn barra fil-baxx ta' Saħanek għaddeħ ħakek mal-last tal-wieqfa. Fis-26 minuta, Ċiżotti minn azzjoni personali rax-xut tiegħu jaħbad mal-wieqfa u l-periklu ġie nbiegħed. Sabiex fl-40 minuta pass brillanti lejn Tajlin Marcolino li qabeż diversi plejers u bix-xut tiegħu fetaħ l-iskora l-Hibernians u għamilhom wieħed xejn. Fit-42 minuta, Hibernians bi plejer anqas hekk ir-referi wara l-karta l-ħamra diretta lil Diaz. Bekk l-ewwel taqsima intemmet wieħed b'xejn għal Hibernians. Fit-52 minuta Tajlin Marcolino jfalli ċans tad-deb meta minn taħt il-lasta tefa' barra. Fis-56 minuta kienna gowl imħassar għall-offside għal Mosta. Fit-58 minuta Dan Stinvella falla ċans għal Hibernians wara pass tajjeb ta' Marcolino. Fil-65 minuta Dave Young għan Engizin tal-Mosta ix-xutt jaffit Marko Jovicic minn qada tajba. Sabiex fid-90 minuta wasal il-gowl ta' draw għal Mosta. Tajrin Farrugia laqat il-lasta u minn rebound James Brinkat tefa' ġewwa. Skor finali għalhekk Hibernians wieħed Mosta wieħed, plejer tal-logħba ġifutat Tajlin Marko jirta' Hibernians. Dirigi dan il-konfront, referi Glenn Tonna.